Issa s-salta ta' smewit x'inhija? Ħafna nies di jimmiżinterpretawha, ġifieri. Kienu jaħsbu li peress li Kristu kien jgħidilhom isma' is-salta ta' smewit ta' ġewwa nofskom. Kienu jaħsbu qed jirreferi għalih għax ġew nofs in-nies li kien totalment kunċett żbaljat. Li kienet jgħid għajk ma tkunux bħatfall ma tidħlu qatt fis-salta ta' smewit. Is-salta ta' smewit x'inhi? Fit-talba jgħidlek kif inhu fis-semek ikun fuq l-art. As above so below, dak li hemm barra hemm ġewwa. Mikro, makro, dak li hemm fiċ-ċokon huwa fil-kobor. So, ejja ngħidu li l-univers kollu huwa Alla. Kollu. Sewa jekk taqbad inti meta sploda l-Big Bang u ħarġet ir-radjazzjoni, bdew jiffurmaw l-ewwel pjaneti, l-ewwel xmux, bdew ikun hemm l-ewwel supernovas jerġgħu joħolqu nebulas, eċċetera, eċċetera, dak huwa Alla kollu komplut. Issa, int bħala bniedem tgħidli x'niswa f'da kollu. F'dal kobor kollu. Mela jekk aħna ħriġna minn ġodda l-univers mal-Big Bang, nsejħulu Alla, God consciousness sejħa li trid, mela aħna parti minn dan Alla x'ħriġna minnu. Mhux hekk? Bħal meta aħna parti mid-dinja illa għax ħriġna minn ġod dinja. Sewwa, issa. Biex bidem jifhimni ħanġib dal-eżempju, immaġina ġismi issa. Għax bil-kobor inkella ma ċaqbad kaptu bniedem. Immaġina ġismi kollu huwa Alla. Sewwa. Għandi kilwajn, il-kidni. Issa l-kidni immaġinaħħa bniedem wieħed. Kidni l-oħra bniedem ieħor, das-suba bniedem ieħor, das-suba ta' hawnhekk bniedem ieħor, eċetera, eċetera. Il-kidni waħida qed tista' tħossha bħala persuna indipendenti. U tgħidlek mhux dil-ħajja u biss fil-kidni. Fimt? Li ma tafx il-kidni li qed teżisti to start with għax hija parti minn proċess ta' ġisem sħiħ. Waħida she can't live. Bas biss kollha funzjoni l-kidni waħida. Imma l-kidni tidħol in place u tagħmel sens fi ġismi għaliex hija parti integrali minn dal-human body komplut. Issa kull bniedem li hawn fid-dinja u x'inhu t-twemmin tiegħu reliġjon tiegħu whatever, huwa a tiny part from this grandier minn dal il-God consciousness qed insejħulu Alla. So, kull bniedem jekk jifhem dal-basic li tinfihem, illi kull ħaġa law kull bniedem huwa segment żgħir li kollha maqudin flimkien jiffurmaw l-Alla, kieku inti ma tibqax tajarni lili biex immur naqbes minn ħadd Ingli. Jien najar lilek biex tmur taqbes minn fuq il-Himalajas. Lilek noffendik għax għandek il-kulur aħmar. U mbagħad inti toffendini għax għandek il-kulur blu. Imma l-bniedem peress li ma jafx tielu nnifsu għax bir-reliġjon ma ssirx taftilek innifsek, imma ssir taftilek innifsek meta tmissir qiegħ bl-ispiritwalità biss. Hemm tibda tinduna inti li għalkemm inti żgħir ħafna tiny speck, but you are part of something very, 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 very big. U Alla ma seta' qatt jeżisti mingħajrna kieku to start with, bħalma aħna ma nistgħux neżistu mingħajr Alla. Il-għala. Għax li kieku l-kidni jiena nnaħħiha minn ġol ġisem, il-ġisem x'jiġrilu? Imut. Mela billi jiena nissejjaħ li l-nifsi Alla dal-kobor kollu ma tnaħħi li biss part minni li għal-kidni li forsi mixej għal ħafna nies. Għax kidni kull ma fija daqs kważi pols talit. Imma mingħajr Alla ma jiffunzjonax, dal-ġisem ma jiffunzjonax.